Il-Ministru Chris Bonis spiċċa jammetti li kienu qed joħorġu permessi lill-operaturi tal-Y-Plates mingħajr ma jkollhom post fejn jipparkjaw il-vetturi tagħhom. Dan meta kienet iwieġeb waqt il-programm Il-Każin dwar l-iżbilanċ bejn l-aġenziji tal-Y-Plates. Fl-2020 għamlu riforma tal-Public Service Garage li tella affarijiet tajbin imma tella xi ħaġa ħażina ħafna. Illi kienet il-Transport Malta bdiet toqgħod fuq id-dikjarazzjoni tal-operatur. Mela da jgħidla ġisma' jien għandi meter karozza u ħanżommhom f'dan l-indirizz. Sedet kienet PO Box. Ħadd ma jmur jiċċekkja li vera għandu fejżhom l-20 karozza hemmhekk. U infatti qabel ir-riforma kellna 2000 Antik il-numri qabel ir-riforma kellna 2400 Y-Plate. Illum għandna 5100. Kważi 3 darbiet aktar. Vera li stajt tirreġistra fuq PO Box. Waqt dan il-programm il-Ministru Bonis spiċċa jammetti wkoll li żieda fil-popolazzjoni tefet pis fuq it-traffiku. Aħna rridu naraw illi il-problemi li ġew individwati fil-master plan u dak li rajna anka llum, ejja ħanajdu kollox. Iż-żieda fil-popolazzjoni in termini ta' traffiku tefat pis. Ejja, 100%. Dan it-traffiku jwassal għal frustrazzjoni kbira u impatt negattiv fuq is-saħħa mentali tal-Maltin u l-Awċin li jdumu għal sigħat twal fil-vetturi tagħhom biex jaslu minn post tal-ieħor. Skont l-aħħar statistika maħruġa mill-NSO f'pajjiżna hawn 443,193 vettura. Waqt diskussjoni li fiha l-Ministru Bonis ftit li xejn ta' ideat kif se jsolvi l-problema tat traffiku, ix-Shadow Minister Markentni Sammut saħaq dwar l-importanza tal-infurzar mill-ħaddiema ta' Transport Malta. Jiena però rrid nifhem kif is-sena l-oħra u s-sena ta' qabel Transport Malta tat 36,000 kontravenzjoni kull sena. Din is-sena s'Ottubru b'50 enforcement officer aktar tat biss 12,000. Tajjeb, ġifieri qed jonqos l-infurzar. Jew ma nafx, in-nies daqqa waħda kulħadd qed jobdi r-regoli ta' traffiku. Ma naħsibx li jagħtina waħda jiena. Marija Borċ, Annet News.